Id-deputat Laburista Michael Falzon tkellem fil-tul dwar in-nuqqasijiet kbar li jeżistu fih dan il-korp tal-Pulizija. Sostna li l-ikbar problema għal-korp hija id-demotivazzjoni fost il-membri bil-korp jitlef uħud mill-aqwa nies. Telqu mijiet, telqu mir-ranks ta' isfel, telqu mir-ranks ta' fuq, tilfu wħud mill-aqwa nies li kien hemm fil-korp, hemm oħrajn illi mlew il-karta biex jitilqu u laqqas biss ikunu jafu li telqu. Michael Falzon qal li hemm qasma reali bejn il-pulizija li jaħdmu fil-kwartieri ġenerali u dawk li jaħdmu fid-distretti. Illum hemm feeling predominanti fil-korp. U ngħidha b'dispjaċir tafx, mhux ħadd jaħseb inhu bih. Illi min għandu vuċi, min għandu saħħa jasal, min m'għandux qed ibati. U għatta wkoll din. Hemm bżonn ta' soul searching exercise. Semma wkoll in-nuqqas ta' sorveljanza li teżisti f'Paċifil u Swieqi, kif ukoll innota li l-oppożizzjoni kienet esprimiet ruħha favor id-dritt ta' sħubija fit-trade union mingħajr id-dritt ta' strajk għal membri tal-korpi dixxiplinati biex issa il-Gvern tkellem ukoll favor dan l-iżvilupp iżda baqa' ma sar xejn. Dwar id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, Michael Falzon semma kif generator illi insteraq mis-sezzjoni tal-Volontiera spiċċa jinbieħ fuq sit tal-Internet. U għatalab lill-Ministru biex jieħu passi. Sparixxa mit-taqsima tal-Volontiera. Generator, x'taħsbu li ġara? Alla jbierek wara ftit dan l-imbierek generator jitfaċċa fuq il-website Malta Park għal bieħ għas-somma ta' 7,000 euro. Michael Falzon tkellem ukoll dwar l-immigrazzjoni u anke dwar il-liġi tal-parol.